Fil-Park ta' Xrob Laġin ittellet it-tieni edizzjoni tas-Summit tal-Ambjent tat-Tfal u żgħażagħ bit-tema kif nixtieq nara l-pajjiżi fil-ġejjieni. Matul din l-attività tfal minn 24 skola differenti parteċipi fil-programm Ekoskola qasmu mal-politiċi il-viżjoni tagħhom dwar l-ambjent. Fosthom dwar l-emissjonijiet. L-emissjonijiet jew it-tħaħen qed joħolqu ħafna problemi tas-saħħa. Peress li l-power station li għandna jaħdmu biż-żejt matul il-vjaġġ jista' jkun hemm riskju li oil spiss jagħmel ħafna ħsara fil-baħar. Jista' jħalli effett negattiv fuq it-turiżmu billi t-turisti jonqsu minħabba t-tniġġis u l-problemi ambjentali tagħhom. Effett ieħor huwa acid rain li tagħmel ħsara lill-frott u l-ħaxix li fl-aħħar mill-aħħar ikunu ħaniklu ħafna. It-tfal ma esprimewx biss it-ħassib tagħhom, iżda offrew anke soluzzjonijiet. Il-gas jħammeġ inqas jħammeġ miż-żejt, però l-enerġija mix-xemx mirrieħu mill-mewġ huma l-aħjar sorsi ta' enerġija u huma b'xejn. Tkellmu wkoll dwar il-ħela ta' karti u l-ilma. Bħala tema kellna l-ilma jew kellha aħjar biex innaqsu il-ħela mill-ilma u flimkien iddiskutejna x'nistgħu nagħmlu. U għamilna roleplay qasira li b'din ir-roleplay se nara l-opinjonijiet ta' dawn in-nies differenti. Din hija bir ġibju minn taħtu imma il-bir inkisser għax ħadd ma jħossibu. Il-mexxej laburista Joseph Muscat faħar l-tfal għal fatt li huma konxji mill-importanza li pajjiżna iħares l-ambjent. Tkellem fuq il-ħtieġa ta' arja aktar nadifa permezz ta' żviluppi teknoloġiċi ġodda u dwar l-importanza li bħala pajjiż nibżgħu għall-ilma. Saħaq dwar ir-responsabbiltà li għandhom il-politiċi li jieħdu ħsieb l-ambjent biex igawduh il-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Akkumpanjaw lill-mexxej laburista waqt din l-attività il-kandidati Chris Cilja, Mario Mizzi u Mark Sant. Matul din l-attività l-President tan-Nature Trust Vin Sattart ħabbar li l-għaqda ngħatat rikonoxximent prestiġjuż b'rabta ma' tnaqqis fl-iskart.